Id-dokument dwar il-governanza tajba maħruġ mill-Kamra tal-Kummerċ kien it-tema tal-laqgħa bejn l-istess Kamra tal-Kummerċ u l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwiref fakkar li fit-tnedija tad-dokument f'nofs Jannar, il-Kamra tal-Kummerċ kienet sostniet li l-pajjiż ma jistax jistenna li esperjenza rati tajbin ta' tkabbir ekonomiku u stabilità fit-tul mingħajr tmexxija tajba. Dan fl-istess ħin li n-negozji ma jistgħux jirnexxu mingħajr stabilità ekonomika. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Zammit Lewis qal li l-Gvern ma jaqbilx mal-proposti kollha tal-Kamra tal-Kummerċ iżda hemm ħafna proposti li wieħed jista' jaħdem fuqhom. Zammit Lewis qal ukoll il-governanza mhux biss ixxu tal-Gvern iżda ta' kulħadd fejn is-soċjetà kollha li teħtieġ bidla fil-mentalità. Edward Zammit Lewis li hu chairman tal-Kumitat tal-Kabinett dwar il-Governanza qal li dan il-Kumitat iltaqa' darbtejn minn mindu twaqqaf. Dan il-Kumitat jinkludi fost oħrajn l-eks Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Il-Kumitat għandu jieħu rendikont tal-miżuri li għad iridu jitwettqu skont ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat Greko u tal-Kummissjoni Venezja. Fi kliem ieħor, kumitat li jinkludi lil Owen Bonnici se jifli x'għamel jew m'għamilx Owen Bonnici meta kien Ministru.